F'Jannar tal-2010 kien sar rapport mal-Pulizija kontra Cyrus Engerer dwar ċirkolazzjoni ta' ritratti kompromettenti tal-ex partner tiegħu u sa xarejn wara il-Pulizija kienet lestiet ir-rapport tagħha dwar dan il-każ. L-inkjesta qalet li l-Pulizija iżda ma writ l-ebda għaġla partikolari biex tikkomunika ma' Cyrus Engerer, tant li l-ewwel kuntatt miegħu dan biex sar 15-il xahar. L-inkjesta rrimarkat ukoll kif il-Pulizija ppreżentat iċ-ċitazzjoni fil-qorti kontra Engerer 10 ijiem wara li dan irriżenja mill-Partit Nazzjonalista u ingħaqad mal-Partit Laburista. L-inkjesta tgħid li d-dewmien biex ġiet ippreżentata ċ-ċitazzjoni mhux ġustifikat u żżid li r-riżenja ta' Engerer mill-Partit Nazzjonalista kienet ir-raġuni li minħabba fiha l-Pulizija mbagħad għaġlet biex tippreżenta ċitazzjoni wara li kienet ilha tkaxkar saqajja. L-inkjesta investigat ukoll telefonata li l-kap tas-Segretarjat Privat tal-Prim Ministru Edgar Gallia Kurmi għamel lill-Kummissarju tal-Pulizija wara li l-istess Gallia Kurmi iltaqa' fl-imdina ma' Cyrus Engerer. Engerer kien tkellem ma' Gallia Kurmi dwar l-arrest ta' missieru brabta ma' possess ta' droga, iżda fl-inkjesta saħaq li huwa qatt ma talab il-Gallia Kurmi biex ikellem lill-Kummissarju għaliex li rid biss kien li wassal messaġġ lill-Partit Nazzjonalista. U dan wara li l-avukat ta' missieru kien qalilhom biex jistennew affarijiet bħal dawn wara li wassieħeb mal-Partit Laburista. Ir-riżulta li dak il-ħin Gallia Kurmi ċempel il-Kummissarju u talbu biex ikellem lil dan l-avukat. Il-Kummissarju qal li m'għamilx dak li qallu l-kap tas-Segretarjat Privat tal-Prim Ministru u l-inkjesta qablet ma' din id-deċiżjoni għaliex qalet li l-Pulizija trid tiġġustifika l-operat tagħha bil-provi fil-qorti u mhux mal-avukati tal-akkużati.